Il-coronavirus toffri sfida psikoloġika daqskemm taf tkun tasara mal-ġisem. Ex-Armana raġel li jixtieq jibqa' anonimu u li għal ġimagħtejn sħaħ iġġieled mal-virus f'pajjiżna. Huwa stqarr kif l-ewwel xokk jasal eżatt kif tirċievi l-aħbar li tkun pożittiv. Huwa spjega kif kollox beda meta żviluppaw sintomi bħal ta' influwenza komuni, għalhekk meta rċieva t-telefonata li kien pożittiv għalih kienet bħal sajjetta fil-bnazzi. Stqarr li meta l-ħaddiema tal-Awtorità tas-Saħħa bdew isaqsuh ma' min iltaqa' u fejn kien, moħħu mill-ewwel beda jaħseb dwar il-possibilità li intortament seta' tal lil xi persuni qrib tiegħu jew lil familjari tagħhom. Dik weħda hija piż kbir. Il-kollegi ta' xogħol ta' miegħek kollha li dawk kellhom joqogħdu kwarantina li dik hija xi ħaġa diffiċli wkoll li il-familja tiegħi. Kemm il-kollegi tiegħi, kemm il-familji tagħhom. Tibda tgħid Alla ħares jaqbadhom huma tkun il-dik li inti tajtilhom. Madankollu l-ikbar xokk kien meta beda ta' nifsu u kellu jmur l-isptar. Stqarr li meta beda jara l-prekawzjonijiet li bdew jieħdu l-ħaddiema tas-saħħa hemmhekk l-ewwel darba li rrealizza minn xiex kien għaddej. Xi ħaġa li vera tħossha li ma tihomx tort lihom tal-isptar u lin-nies li l-ħaddiema li jkun hemm nerses u tobba li kulħadd il-bot minnek tgħaddi minn kuraturi tal-isptar bis-security qudiemek biex inneħħi n-nies u hekk hija xi ħaġa kera, żmien ikra. Huwa spjega kif wara numru ta' testijiet baqa' jiġi rikoverat mid-dar, spjega kif għadda ġimagħtejn bejn erba' ħitan tal-kamra tiegħu waħdu u ma jara lil ħadd. Stqarr li kienet diffiċli li tgħix taħt l-istess saqaf ta' martek u wliedek u ma tarhomx għaliex taf li tista' tkun ta' detriment għalihom. L-iktar affarijiet diffiċli il-bot mill-familja, tuża shower u kamra tal-banju għalik, tittoqgħod ġie kamra waħda, ħadd ma jista' jifgħoddejk, jitfogħlek li kell wara l-bieb, platti għalik, katleri għalik, kollox għalik, u maqful ġie kamra waħda. Għadek 14 il-ġurnata, waħdek iżolat minn kulħadd. Huwa stqarr li għalkemm bħalissa xorta waħda għadu fi kwarantina ħa r-ruħ meta t-tieni test ġie negattiv u għalhekk jidher li fiq mill-coronavirus. Madankollu appella biex kulħadd jimxi mad-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa għaliex qatt ma taf minn fejn tista' tieħu dan il-virus li ħasat id-dinja. Ma joħorġux għax dan ma tafx minn għandu, jiena ma nafx minn fejn ħadtu. Jiena li kont qed noħroġ mid-dar għax-xogħol u mix-xogħol għad-dar. Jiġifieri ma tistax tgħid minn fejn ħadtu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.